Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-proġett ambizzjuż ta' riġenerazzjoni fil-Pjazza tal-Mosta u proġetti oħra mwettqa jibqa' jkollhom lan prinċipali favur il-ġid fil-komunità. Waqt l-inawgurazzjoni tal-proġett fil-qalba tal-Mosta, il-Prim Ministru Abela fisser il-kuraġġ li wera l-Kunsill Lokali tal-Mosta biex wassal proġett u talura l-pjazza lin-nies. U qal li l-Kunsilli jrid ikollhom il-kuraġġ li jġibu l-bidla fl-istess ħin li jisimgħu lill-komunità. Saħaq fuq aktar dialogu mal-komunità mostija fosthom dwar l-immaniġġjar u l-isfida ta' traffiku li huwa qal għandha tkun priorità ta' Kunsill Lokali ġdid tal-Mosta. Il-Prim Ministru qal li bit-tlestija tal-proġett qed jingħata nifs kbir iżda saħaq li kunsill ġdid għandu jara li joħloq soluzzjonijiet ġodda. Huwa qal li l-Gvern se jagħti l-appoġġ tiegħu għal dan u ħeġġiġhom ikunu huma il-protagonisti li jwettqu l-aspirazzjonijiet taċ-ċittadini. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Abela nnota wkoll li tefa' ta' ġebla bot mill-pjazza fil-Mosta Project Green se twettaq proġett ambizzjuż għal spazju aħdar u miftuħ. Il-proġett ta' riġenerazzjoni fil-Pjazza tal-Mosta sar b'mod ewlieni minn Infrastructure Malta, blajnuna wkoll fost oħrajn tal-Awtorità Turiżmu u l-Awtorità tal-Ippjanar. Kien jinkludi pavimentar, sistema tal-ġbir tal-ilma tax-xita u rinnovar ta' bankini f'parti minn triq il-Kostituzzjoni b'materjal tal-qawwi. Fuq il-post saru ukoll wiċċ tal-asfalt u l-pjazza ngħatat aktar lin-nies. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li l-proġett fil-Pjazza tal-Mosta mhuwiex wieħed iżolat imma huwa parti minn strateġija usa tal-Gvern li jrid jara l-komunitajiet lokali jerġgħu jieħdu l-ħajja. Is-Sindku tal-Mosta Chris Grech qal li l-proġett indirizza traffiku li kien jgħaddi is-sistema ta' parkeġġ u tniġġis fl-arja li kien joħnoq din il-pjazza mit-2 sal-Ħadd.